Tul il-jum ta' tlieta se jkun iffirmat dokument li jiġbor il-prinċipji li fuqhom se jsir il-ftehim mal-ftuħ tal-American University f'Marsaskala. Proġett li għandu jagħti nifs ġdid il-Marsaskala wara li negozji tal-post ħadu daqqa ta' ħarta meta fl-2007 l-lokanda Jerma għalqet il-bibien. F'kummenti li xandru fil-programm News.mt, is-sindku ta' Marsaskala Mario Kalleja sostna li l-ekonomija fil-lokal għadha ma ġietx fuq saqajja minn dakinhar. Futurajn fil-fatt bħalma jaf kulħadd u mhux xejn ġdid. Dan l-aħħar madwar 8 snin ilu nagħlqet il-Jerma. Alla pjuttost investiment bħal tal-Jerma bħalu ma kien qatt u kif nagħlqet il-Jerma inħass anki daqqa kbira fl-ekonomija ta' isfel fejn jidħol negozju u anke turiżmu. Tal-istess femma huwa ċermen tal-Kumitat Konsultattiv għar-Reġenerazzjoni tan-Nofsinhar ta' Malta, Silvio Parnis. Jien naħseb illi matul is-snin kien qed tinħass it-telqa li kien hemm fin-naħa t'isfel ta' Malta. Barra minn hekk qed tinħassu wkoll in-nuqqas ta' enerġija ekonomika fin-naħa t'isfel ta' Malta. Meta mimlija kollha l-lokanda Jerma kien ikollha massimu ta' 800 turist fil-waqt l-Università l-ġdida mistenni jkollha 5 fakultajiet b'4,000 student. Jirriżulta li sakemm tinbena l-Università xi korsijiet se jkunu diġà bdew, dan grazzi għal ftehim l-Università għamlet ma' Smart City. Dan kollu se jwassal biex in-nofsinhar ta' Malta jieħu spinta l quddiem. Terġa' tieħu r-ruħ, jerġgħu jinħolqu l-impjiegi, jerġa' jinħoloq ix-xogħol. In-nies ta' dawn l-inħawi tan-naħa t'isfel ta' Malta ikollhom ix-xogħol fl-erja tal-post jew inkella tal-madwar. Fuq kollox indikazzjonijiet huma li l-proġett se jħalli benefiċċji li mhumiex limitati biss għal aspett ekonomiku. Allura nemmen li dan il-proġett huwa proġett pożittiv immens, proġett sostenibbli illa li se jħalli ħafna ġid warah. Smajna wkoll li sa jsir ukoll pitch tal-futbol u se titranġa wkoll il-pixxina għalhekk inti awtomatikament qed tmur mill-edukazzjoni qed ukoll tamalgama l-isports miegħu biex bekk u tilgħin jattiraw nġibu anke ħafna iżjed nies